X'utna l-eżies. Aħna qegħdin inwasslulkom din l-ittra pastorali tagħna għall-Avvent. Iż-żmien li għalina l-insara irid iwassalna biex niċċelebraw it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu fostna. Din is-sena dan l-Avvent se jkun ukoll maqud ma' żewġ miġġiet oħra li huma maħsubin biex jgħinuna nilqgħu dan il-messaġġ. Is-sena d-dieħla, fis-sena 2010, aħna se nfakru lil missierna San Pawl fin-nawfraġġju li waslu fuq din il-gżira. Dak iż-żmien, in-nies laqgħu lil San Pawl b'att ta' karità meta marru jgħinuh wara l-għalqa. Iżduma wkoll mejjunin mill-mirakli ta' San Pawl fuq il-gżira laqgħu il-messaġġ tiegħu. It-tislima li tawh meta telaq mill-gżira tagħtina ħjiel li hu ħalla komunità ta' nsara warajh. Il-laqgħa ta' Pawlu mal-gvernatur tal-gżira Publiju jiġi muri fil-kuntest ta' miraklu li dejjem jiġi marbut max-xandir tal-kelma. Din is-sena ġie mħabbar ukoll li se jkollna l-qdussija tiegħu il-Papa Benedittu 16 li hu wkoll se jagħmel żjara fil-gżira tagħna. Huwa wkoll bħal Ġesu l-ewwel, bħal San Pawl, se jwasslilna l-aħbar it-tajba għaż-żminijiet tagħna llum. Fid-dawl ta' dan, aħna l-isfijiet nixtiequ li b'din l-ittra pastorali nindirizzaw il-poplu tagħna kollu u b'mod speċjali lil dawk li verament qegħdin ifittxu b'impenn li jkunu membri sħaħ u impenjati tal-Knisja Kattolika f'pajjiżna. Qegħdin ngħidu dan mhux biex nonqsu mir-rispett lil xi ħadd li jagħmel għażliet differenti jew biex nagħmlu xi esklużjoni ta' xi ħadd fis-sens negattiv tal-kelma. Iżda biex inħeġġu lil kulħadd biex jaraf x'inhi s-sejħa li qed jagħmillu Alla u jagħmel l-għażla tiegħu jew tagħha li jsib postu fil-Knisja ta' Alla. Dawk li ma jemnux irridu jaraw li hemm twemmin u mġiba partikolari malma u murija f'Sidna Ġesu Kristu fil-komunità tal-Knisja. Jekk imbagħad dan jibda jagħmel sens spiritwali f'qalbhom u f'moħħhom, dan għandu jwassal biex huma wkoll jingħaqdu b'impenn mal-Knisja. Sidna Ġesu Kristu kien diġà qal li ġie fid-dinja biex iġib il-firda. Imma l-Ġesu din il-firda hija temporanja biex jidher aħjar il-messaġġ f'dawk li jimpenjaw ruħhom biex jgħixu il-messaġġ tiegħu. F'min jemmen din il-firda iktar tnissel fih ix-xewqa li oħrajn jingħaqdu miegħu f'dak li jemmen fih. Kull komunità nisranija f'kull żmien fil-għan li twassal il-messaġġ ta' Ġesu lil kulħadd trid taħseb li tagħmel esperjenza ta' din il-firda. Ġieli ikun hemm xi wħud li jitkellmu fuq il-libertà fil-Knisja Kattolika bħalma jitkellmu fuq id-dritt għal-libertà ta' opinjoni fl-Istat. Ir-realtà hija differenti. Id-drittijiet tal-membri tal-Istat joħorġu mill-fatt li huma ċittadini tal-Istat Demokratiku, mit-twelid tagħhom jew minn ċittadinanza mitluba u mogħtija mill-Istat. Ma titlobx għażla minn dawn iċ-ċittadini. Għalhekk l-Istat irid jaċċetta l-libertà ta' opinjoni taċ-ċittadini kollha sakemm ma tmurx kontra xi ġid komuni.
Għalhekk nitkellmu minn soċjetà pluralistika u liberali fis-sens sabiħ u pożittiv tal-kelma.